l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Il-gazzetta kulħadd żvelat kif sissa mad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u x-xogħol id-dajer daħlu 16 l-applikazzjoni biex temping agencies l-aġenziji li jġibu l-ħaddiem ma' barranin jaħdmu f'pajjiżna ikunu ġenzjati Għi rapportat kif il-proċess fit-twettiq tal-liġi li terregola dawn l-aġenziji għaddej britmu tajjeb ħafna. Intqal kif dawn is-16 l-aġenzija jinsabu kollha fi stadju differenti tal-proċess tal-analiżi minħata dajer il kif ġew organizzati e ma kumpanija li tirrikorru għall-assistenza dan apparti li kien f'kuntatt ma dawn l-applikanti biex jikkonformaw mal-liġi. Ġiet organizzata laqgħa ta' informazzjoni li preżenti għalija kien il-massimu ta' tendenza u mhux esklus li jiġu organizzati oħrajn fil-futur. Ir-regolazzjonijiet jitlu fisseħ fl-ewwel ta' April li ġej imma se jkun hemm xarej li fihom temping jistu jistgħu jikkonformaw ma' regolazzjonijiet dawn ix-xarej se jintużaw bħala perjodu ta' transizzjoni li ġi ġdida se tibda tiġi nfurzata önce oynuyor tadınız sanam.